Sospensjoni oħra fis-settur kulturali, din id-darba tal-kap eżekuttiv tat-Teatru Manuel. Massimo Zammit ġie sospiż b'effett immedjat b'nofs paga mill-bord ta' tmexxija tat-teatru hekk kif jidher li hemm allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu. Stqarrija li ħarġet mill-Ministeru Towin Bonnici tgħid li l-bord ta' tmexxija tat-Teatru Manuel ħa konjizzjoni ta' rakkomandazzjonijiet li kien hemm f'rapport magħmul minn bord estern u awtonomu li twaqqaf biex jarbel qatt allegazzjonijiet li saru. L-allegazzjonijiet iżda ma ġewx identifikati u ħadd ma jaf dwar xiex ġie sospiż Massimo Zammit. Din it-tielet sospensjoni fi ftit ġimgħat minn entitajiet fis-settur kulturali li jaqa' taħt ir-responsabbiltà politika tal-Ministru Owen Bonnici. Ftit tal-ġranet ilu l-kap eżekuttiv tal-Orkestra Nazzjonali Sigmund Mifsud ġie sospiż mill-kariga tiegħu u ttella l-qorti. Nżamm arrestat wara allegazzjonijiet li prova jbabas l-evidenza relatata mal-iskandlu ta' fastidju sesswali fih dan l-orkestra. U brabta mal-istess każ uffiċjali fl-istess orkestra ukoll ġie sospiż wara l-instab ta' dan il-fastidju sesswali fuq kollega tiegħu. Storja li damet sejra għand 3 snin sħaħ.